Fil-budget tal-2013 tħabbret żieda ta' 5 euro fuq kull tunnellata ta' siment, miżura li tingħaqad ma' żieda ta' 3 euro kull tunnellata li tħabbret fil-budget ta' sena ilu. Dan ifisser li fuq temp ta' sentejn kull tunnellata ta' siment se tkun għoliet b'8 euro. Żieda fil-prezz tas-siment ovvjament affettwa marġinalment il-prezz tal-bini. Ovvjament, ġifieri meta żviluppaturi jibni ħajġieħ bini li jkun għandna ħajġieħ ogħla milli kien jiġi qabel. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, il-Perit Michael Falzon, qal li m'hemmx alternattiva oħra ħlif li din l-ispiża żejda tgħaddi fuq il-konsumatur li jixtri l-proprjetà. Naturalment, ovvjament, dan il-prezz imbagħad jispiċċa jitgħadda lill-konsumatur, il-min jixtri l-proprjetà. L-iktar li se jintlaqat huwa l-użu tal-konkos. L-ammont ta' sementi varja minn proġett għal ieħor, l-ikbar użu ta' sement huwa fil-konkos ovvjament. Iż-żieda ta' 8 euro f'temp ta' sentejn fuq kull tunnellata siment saret fi żmien meta s-settur tal-kostruzzjoni qed jintlaqat minn nuqqas ta' xogħol. Ċifri ppreżentati fil-budget tal-2013 juru li mill-elezzjoni ġenerali l-hawn in-numru ta' ħaddiema naqsu minn 9,814 għal 8,780, tnaqqis ta' 1034 ħaddiem.